L-istħarriġ ta' kull sena mill-kumpanija Ernst & Young ppreżentat waqt il-konferenza Future Realized fis-Sala tal-Mediterran għall-konferenzi juri kif 54% tal-kumpaniji barranin li investu f'Malta għadhom tal-fema li l-pajjiż huwa attrajenti għall-investiment dirett barrani. Dan jirrappreżenta tnaqqis ta' 5% fuq is-sena l-oħra għalkemm għadu l fuq mill-livelli baxxi li ntlaħqu fl-2021. Madankollu l-livell ta' fiduċja fl-ekonomija ma laħaqx il-quċċata tal-2019. L-istħarriġ jindika wkoll li 38% tal-kumpaniji għandhom pjani biex ikabru l-investiment tagħhom f'Malta fis-sena li ġejja, żieda żgħira fuq is-36% tas-sena l-oħra. Dan il-perċentwal għadu taħt il-livelli tal-irkupru wara l-pandemija fl-2022, meta 46% kienu qed jippjanaw li jkabru l-operat tagħhom f'Malta. Fost l-iktar fatturi li jiġbdu l-investituri lejn Malta hemm is-sistema ta' tassazzjoni li ġiet rikonoxxuta minn 75% tal-parteċipanti. Dan ifisser li t-tassazzjoni għadha l-aktar fattura attrajenti għall-investiment f'Malta, segwita mill-infrastruttura tat telekomunikazzjoni li kienet meqjusa pożittivament minn 63% tal-investituri. 62% attribwew dan l-istabilità u l-klima soċjali fil-pajjiż. Mill-banda l-oħra l-ikbar sfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom l-investituri huma n-nuqqas ta' ħiliet speċjalizzati fil-ħaddiema u l-iżviluppi fis-sistema tat-tassazzjoni internazzjonali b'kull wieħed minn dawn il-fatturi identifikat minn 50% tal-parteċipanti. Barra minn hekk 42% uraw tħassib dwar ir-reputazzjoni ta' Malta, fattur li żdied b'mod sinifikanti matul din is-sena. Investituri identifikaw ukoll prioritajiet bħal titjib fl-infrastruttura, it-trasport, l-edukazzjoni u l-ħiliet u pjan fit-tul bħala l-aktar oqsma li Malta trid tinvesti fihom biex tibqa' kompetittiva fuq livell dinji. Tkellimna ma' Ronald Dattart, il-Country Managing Partner tal-EY dwar dak li ħareġ minn dan l-istħarriġ. In-nies għadhom iħobbu sul klima soċjali li għandna. Meta nsaqsuhom x'jista' jkun aħjar, dejjem tinħass l-infrastruttura u t-trasport. Ew ukoll il-kultura ta' innovazzjoni tista' tiġi improvjata u l-istabilità dak li nsejħu aħna political, legal and regulatory environment. Jiġifieri hemm affarijiet li huma tajbin, affarijiet li jistgħu jiġu għall-aħjar. Forsi punt ieħor nista' nsemmi. In-nies ukoll insaqsuhom jixtiequ jibqgħu Malta u 70% tal-kumpaniji jgħidulna li jixtiequ jibqgħu Malta. L-istħarriġ tal-2024 juri wkoll li 70% tal-kumpaniji barranin jemmnu li għandhom ikunu f'Malta fi żmien 10 snin, sinjal ta' fiduċja fil-pajjiż minkejja l-isfidi preżenti.